Quddiem folla sabiħa ta' eluf ta' persuni li laqgħu biħġarhom fil-kumpless sportiv tal-Kottonera biex jiċċelebraw is-sitt snin tiegħu fit-tmexxija, il-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela ħabbar kif minn barra id-diversi postijiet li l-Gvern se jkun qed jirreġenera biex jitgawdew mill-familji Maltin u Għawċin magħhom issa se jingħaqad il-Forti Salvatur. Dr. Abela enfasizza li dan is-sitt storiku għandu jingħata lura lill-poplu. Il-Forti San Salvatur. Wirt storiku uniku li spiċċa jintuża bħala batching plant tal-konkrit. U llum jinsab fi stat mitluq u dilapidat. Smajt lajta tagħkom u se nwieġbu għaliha. Wirt storiku li jien nemmen li għandu jinġib lura u jittieħed lura mingħand il-privat u jingħata restawrat lura lill-familji ħalli jkunu jistgħu jgawduh. Però nistgħu nagħmlu dan ħbib tiegħi għax għandna ekonomija li qed tippermettilna nieħdu dan it-tip ta' deċiżjonijiet kuraġġużi. F'diskors mimli ottimizmu għal Malta ta' suċċess b'ekonomija li tibqa' trendi fi prosperità għal poplu kollu, il-Prim Ministru qasam l-aħbar sabiħa li d-deficit tal-pajjiż se jkun qed jinżel taħt il-mira ta' 3% ferm qabel iż-żmien miftiem mal-Kummissjoni Ewropea. Dan fil-waqt li fit-tielet kwart tas-sena l-oħra ġie reġistrat ukoll akbar surplus f'dawn l-aħħar 6 snin. Sanittan Dr. Abela reġa' tenna lill Partit Laburista u dak li se jibqa' issaħħaħ lill-familja Maltija u Għawċija fid-diversi forum tagħha waqt li jiġu indirizzati l-isfidi li jistgħu jinqalgħu dan fost oħrajn bl-għajnuna kontinwa lil dawk li ma setgħux isiru ġenituri b'mod naturali. Li twildet bl-IVF. L-1000 tarbija. Kemm tagħmilni ħbib tiegħi, kemm tagħmilni kburi biha din l-aħbar. Pajjiżna hu kemm mexa l quddiem. U dawn il-kisbiet se naħdem b'saħħti kollha biex ħadd li u ħadd ma jreġġaħħom lura minħabba mentalità antikwata maġuna fil-konservazzjoniżmu li ma tagħmel ebda sens fid-dinja tal-lum. Dr. Abela tkellem dwar il-qagħda imwera internazzjonali u l-poplu irid jibqa' jkollu serħan il-moħħ li f'dawn iż-żminijiet ta' maltemp ikun hemm tmexxija b'esperjenza u tenna li din is-sitt sena se tkun is-sena tal-azzar għal Malta b'saħħitha. Dr. Abela temm id-diskors b'saħħtu tiegħu billi irringrazzja lill-poplu Malti u Għawċi ta' kemm il-pajjiż u għal qalbhom aċċenna li din art twelidna li rridu narawha tkompli mixja l quddiem se jara li dan ikompli jsir u se jibqa' jaħdem ta' kuljum għal fiduċja tal-poplu. Malta li tħares il-qoddim, Malta li rridu nagħmluha fost l-aqwa fid-dinja u se naslu. Malta futur sabiħ qoddiema, Malta l-familji, għalikom iż-żgħażagħ, pensjonanti, għan-negozji, Malta ta' kulħadd li fija jirrenja l-progress u l-ġustizzja soċjali, Malta ta' kwalità. Malta li fija jibqa' jkollna familji dejjem aktar b'saħħithom b'garanzija għal futur ta' kulħadd. Grazzi minn qalbi. Grazzi.